Il-Ħadd filgħaxija ntemmet it-tieni edizzjoni tal-Mediterrane Film Festival biċ-ċerimonja tal-Golden Awards li saret fil-Forti u kienet ippreżentata mill-attur komiku famuż Ingliż David Walliams. F'din iċ-ċerimonja li ġibdet l-attenzjoni f'wasst tal-midja barranija ħadu sehem numru ta' artisti internazzjonali fosthom Calum Scott u anke it-tenur Malti Joseph Calleja, l-Orkestra Golden u l-kor tat-tfal. Il-kittieb-direttur nominat għal 7 darbiet għall-Oscar Mike ingħata il-premju tal-Career Achievement Award waqt li l-Lifetime Achievement Award ingħata lill-kordinatriċi veterana tal-produzzjoni Rita Galea waqt il-preżentazzjoni tiegħu David Walliams għalli Malta daħlet f'qalbu għal numru ta' raġunijiet. I'm really happy, and there is a connection with Britain, isn't there, here, because Britain had a presence here, throughout history. So people are very welcoming to British people. L-ex-plejer internazzjonali tal-futbol Patrice Evra ukoll tkellem dwar l-ewwel esperjenza sabiħa tiegħu f'Malta. First time ever in Malta and not the last time. I think it's just amazing, the hospitality, the people how warm they are, and I didn't understand why I didn't come early on, so I need to come back really soon. I couldn't believe they filmed Gladiator in Malta, like Jurassic World. This is amazing, and I didn't know Game of Thrones, so it's so many big movies they film in Malta. So that's why I encourage people to come more here and to understand, how it works, and it's just a beauty. Preżenti wkoll għaċ-ċerimonja kien hemm il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono li f'diskors tal-okkażjoni enfasizzat dwar kif il-promozzjoni kontinwa tal-industrija tal-films ta' importanza primarja. Minħa tiegħu il-Kummissarju tal-Films jew Hangrek sostna li t-titjib tal-ħiliet u l-attrazzjoni ta' aktar films lejn pajjiżna jibqa' essenzjali f'industrija li aktar ma tmur aktar qed tikkontribwixxi qatih għall-ekonomija nazzjonali. Making sure that Malta keep on attracting more filmmakers to our islands to produce more films. This is our story. And I believe that the Mediterrane Film Festival is a marketing tool to reach out to the world, to keep on positioning us on the global map, and also to keep on attracting more studios and more studio executives and more filmmakers to produce here in Malta. Il-Golden Awards taw rikonoxximent lil bosta produzzjonijiet, atturi u diretturi fuq skala internazzjonali.